Senjuri, nselmilkom u grazzi bħal dejjem tal-li għattu magħna għall-programm Qribna ftit minuti kollox fejn naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu ftit dwar l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li nafu li sallum il-ġurnata għadu jiddetta l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista, jiddetta n-narrattiva tal-Partit Nazzjonalista u jifforma parti mill-fazzjoni estremista fiħdan l-istess Partit Nazzjonalista. Dwar Jason Azzopardi tkellimna kemm il-darba fuq dan il-programm, tkellimna dwar kif it-talbiet li prova jagħmel quddiem il-qrati tal-ġustizzja tagħna ġew miċħuda fuq diversi nies għaliex għażel illi jikdeb. U l-qrati tagħna għażlet illi tarmi dawk il-każijiet il-barra minħabba nuqqas ta' evidenza jew inkella minħabba nuqqas ta' provi. Illum l-istess se nkunu qegħdin nitkellmu dwar Jason Azzopardi vis-à-vis il-qrati tal-ġustizzja tagħna. Se naraw kif Jason Azzopardi wkoll irid irwieġeb għall-ġustizzja. Jason Azzopardi jilagħba illi huwa l-paladin tas-sewwa, il-paladin tas-saltna ta' dritt, tar-rule of law, prova jilagħba wkoll li huwa x-xempju ta' dak kollu li hu sew. Iżda kif ser ikun qiegħed jurikom Nolan stess, ser inkunu qegħdin naraw kif Jason Azzopardi ġie multat 1000 euro mill-qrati tal-ġustizzja tagħna li ġibet filmat fil-qrati tagħna iżda li kien għalih ma m'għamel xejn ħażin, però ma kienx tal-istess opinjoni il-qrati tagħna li tat naturalment is-sentenza tagħha u sabet li Jason Azzopardi ħati. Tajtkom introduzzjoni qasira ħanħalli fidejn Nolan ħajispjega iżjed fid-dettall dwar dan u x'qegħdin nitkellmu dwaru. Nsegwu flimkien. Jason Azzopardi nstab ħati ta' reat. Nstab ħati mill-qorti kriminali b'disprezz lejn il-qorti u ġie kkundannat biex iħallas multa ta' 1000 euro. Nstab ħati li ġibet filmat fil-kuruturi tal-qorti tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard barra awla. Dan għaliex huwa projbit illi jittieħdu filmati fil-binja tal-qorti jekk mhux permess ta' tmexxija tal-istess qorti. Il-Maġistrat fis-sentenza tagħha qalet illi m'hemmx dubju li Jason Azzopardi ġibet filmat meta wieħed iqabbel l-angolatura tal-mowbajl tiegħu li għamlu ma' widnejh ta' parsi qiegħed iċempel u l-filmat innifsu li ġie ppubblikat mill-Midja Nazzjonalista. Itqal ukoll li minn filmati ta' CCTV Jason Azzopardi der li qed jieħu l-filmat. Imma dan Jason Azzopardi qed jagħmel hekk. Tajt biex jisu esemma leħnu l-ħin kollu fuq l-aħbarijiet minħabba l-kontroversi li bħal donnu jażelu li jidħol fihom. Tiftakar, fl-aħħar xhur skuża ruħu wara li ħammeġ lil Ryan Spanjol dan minn barra li l-qrati xejnu dak li allega fil-konfront ta' Carmelo Abela u Bonnici u Silvio Xkembri. Għamel ukoll talbiet għal inkjesti li ġew miċħuda għax ma resaqx provi li huma aċċettabbli fil-qorti bħala evidenza ammissibbli. Ħareġ ukoll li kuntattja direttament uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija ftit qabel ma kienet se ssir it-tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Imma lura għal dak li ġara fl-aħħar jiem. Il-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina ħareġ jiġri stqarrija li fiha ta' ħafna x'tifhem bħal donnu rid jinsinwa li l-qorti kienet pronta ssib ħtija f'Jason Azzopardi. Qed tinnota li rwol ġdid illi ħa l-Partit Nazzjonalista minflok jiddisassoċja ruħu spiċċa jiddefendi lil Jason Azzopardi. Jidher li l-Partit Nazzjonalista hu maħkum mill-istess serba minn nies li jiddettawlu x'għandu jagħmel. Grazzi lilek Nolan bħal dejjem konċisu dirett u aħna nirringrazzjaw lilkom sinjuri tal-li kontu magħna l-programm ieħor Qribna fejn nippruvaw naġġornawkom dwar dak kollu li jkun qiegħed jiġri madwarna dejjem biżvilupp politiku. Intant nifakkarkom ukoll biex tieħdlu fuq il-paġna ta' Facebook tagħna Qribna jekk tkunu tliftu xi filmat jew ieħor minn jum mal-jum it-tim ta' Qribna u minn hawnhekk nirringrazzjah ukoll it-tim tal-produzzjoni talli tella dawn l-istess filmati intom tkunu tistgħu issegwu wkoll xi programm jew ieħor li tkunu tliftu. Għalissa nirringrazzjakom u grazzi tal-li kontu magħna.